Il-ftehim li ġie ffirmat mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti dwar l-art tal-miżieb ilu fis-seħħ mill-1986 u l-aġġornament tal-kuntratt ma biddel xejn minn dak li kien iseħħ għal dawn l-aħħar snin taħt diversi gvernijiet. Għal dan il-kap eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia li ma dan l-istazzjon saħaq li l-aċċess għall pubbliku kien għadu u se jibqa'. Aġġornajna kuntratt kif għadt li kien ilu hemm għal 34 sena. Musa jinbidel xejn, l-aċċess li kien hemm tal-pubbliku ħajjeb hemm, anzi ħajżdiedu anki xi picnic areas, l-aċċess għall-campers ħajjeb hemm, il-campers iridu kif jagħmlu f'kwalinkwa post japplikaw mal-Kunsill biex ikollhom permess biex jikkampjaw, ġifieri ma jinbidel assolutament xejn. Farrugia qal li dan il-kajos dwar l-art tal-miżieb inqala wara li kunsillier u deputat tal-Partit Nazzjonalista ippruvaw joħolqu spunt politiku għal xejn. Sfortunatament kien hemm min ħa opportunità biex jipprova jieħu spunt politiku minnu għax apparti l-Onorevoli Tejk li anki ħares qarrija kien hemm ukoll qablu kunsillier tal-Partit Nazzjonalista li ħareġ jgħid ħafna affarijiet u ħoloq dal-ħafna kejos. Lino Farrugia għalina li sa ftit ta' snin ilu wieħed kien jevita l-inħawi tal-miżieb u l-aħrax għaliex kien ikun mifquh bil-ħmiġ u ħaxix u siġar ħażin. Iżda llum il-ġurnata minn ħaduh f'idejhom l-FKNK qed jitgawda minn bosta li jmorru biex jirrelassaw. Laqqas kont tidħol bil-ħmiġ li kien hemm u bl-overgrowth li kien hemm ta' siġar u arbuxelli u dal-affarijiet. Mindu ħadni aħna u naddafna ħawilna siġar, żbarna siġar li kien hemm bżonn. Anke ħloqna daw il-picnic areas kif qed ngħid. Kulħadd trid jiġi l-miżieb anke fis-sajf jew kellha l-aħrax. Intant fis-stqarrija l-Gvern Malti fakkar li ftit ta' xhur ilu daħal fi ftehim ma' BirdLife Malta biex jamministraw iż-żona pubblika tas-Salini fejn l-istess saqda mhux governattiva qed tagħmel xogħol siewi għall-amministrazzjoni ta' dan is-sit. L-unika differenza hija li filwaqt li BirdLife Malta qegħdin jingħataw ukoll għajnuna finanzjarja kull sena u numru ta' impjegati tal-Gvern biex jgħinu fl-immaniġġjar tas-sit l-aħrax u l-miżieb huma amministrati mill-FKNK bl-ispejjeż kollha f'idejn l-istess amministraturi u mhux tal-Gvern.